literalment plasticine imwaħla mommi. Ġifieri kull ħaġa li kienet tagħmel ommi nipprova nara kif tag along with her, ġifieri biex ġest inkun involuta kemm nista' mommi għax ma tantx kont nara l-ommi. Sewa. Kienet tkun ħafna xogħol u hekk ara meta stajt u meta seta' toħodni magħha. Kont nagħmel mill-lisa biex nintefa' magħha plasticine. Sewa. U meta kont intefa' magħha x'tib ta' affarijiet kontu tagħmlu ġifieri? U le, ġifieri. Kont magħha x-xogħol u hekk? Eżatt. Ġifieri jekk kienet eżempju tallem il-courses tal-modeling jew hekk dak iż-żmien magħha nevalwa x'inhi tagħmel, nixtieq inkun bħala, jekk kienet torganizza show u għandha rehearsals immur magħha, nista' nitbassa sinqassam xi karti nagħmilha. Kont inħobb inħossni involuta u tli għalija. Għax il-mami imprenditorjali ħafna uġek. U issa kif taqbad tajt, fi żmien li bdiet il-business tagħha Malta. Malta issa kien tgħix barra. Dak iż-żmien Malta l-modeling ma tantx kien voga, issa fetħitu il-linja tal-modeling. Negozju x'kien eżatt? Fashion, beauty, ġifieri literalment tallem in-nies id-disciplina tal-posture u l-modeling. Sewa. U kienet toħloq dal-kompetizzjonijiet bħal Miss World. Kienet torganizza Miss World u mbagħad Miss World Malta. Eżatt, kellha liċenzja. Sewa, alright. Kellha liċenzja. Ovvjament, eżatt kif kellha liċenzja u dal-affarijiet, kellha lili u l-ħija. Allura qed trabbina waħedha għax kienet single mother dak iż-żmien. Ma kienx faċli għalija. Tibna business ġdid. Qed tibni business ġdid u spiċċajt ir-raġel telaq ħallik bitfall u għandek għażla. Jew tneħħi il-ħolma tiegħek li hija ovvjament li di irnexxilha ġib din il-liċenzja li tant kienet għal-qalba u dal-affarijiet u ġiet vera bżmien tajjeb għalija għax it will make her money, it would be a good business ġifieri biex ikollha tfal tista' trabbihom. Right. Jew tarmi dik, jew toħsib it-tfal. And she chose. Ma tfal trid tkun breadwinner ukoll fl-istessin. Fl-ma sens. Ħeċeġ ukoll tagħmel il-flus. Eżatt. Biex tgħixhom it-tfal. Imma l-lifestyle tagħha inti meta tkun taħdem fl-events. Sewa. Il-ħinijiet mhumiex adattati bħal 9 to 5, qed tifhem ġifieri di. Ridet bil-fors lajnuna ta' xi ħadd il-mami tagħha kienet mietet, ġifieri spiċċat bin-nannu jgħinha, n-nannu telaq kollox minn idejh biex jgħin it-tifla trabbi tfal. U n-nannu x'kien jagħmel? In-nannu kien jaħdem fil-military, qabel ma tantx naf ħafna fuq ix-xogħol tan-nannu, vera mis nistħi. Imma li niftakar li nannu kien dejjem jgħin il-mami fejn jitlu accounts u little things l-emmulaw u irabbi lilna sakemm kien ħaj. Kienu l-babysitter literalment. Ta'kom ġifieri. U kien jgħix magħna. Ġifieri kien jgħix magħna, però titħax bien kellha ħafna babysitters. Ġifieri ommi kienet Monday toħodna ndik l-ħabba tagħha għax dik jinda fandat tfal eżempju qogħdu magħna. Tuesday għandi kun niftakar every Tuesday eżempju dik taħsil li xari. Sewwa. Well, eccetera. Ġifieri kienet il-ħbib tagħha vera kienu jgħinuha biex iżżomm. Daw kienu nies li kienu fil-modeling, kienet komunità tal-modeling ġifieri. Eżatt. Ġifieri kienu vera they looked up to her ħafna. Għax kienet tagħmel ħafna li jom ukoll. Mhux hekk. Kienet tiftaħ bibien li qatt ma fetħu qabel hu mhux hekk. Kienu jgħinuha, ġifieri kienu kun hemm eżempju nisa li jmodellaw il-mami. Il-parents tagħhom jgħidu ġib ħanżhom lok it-tfal jien. So vera kellha appoġġ kbir mand kulħadd biex tibqa' għaddejja waqt li ovvjament di għandha żewġ tfal titrabbihom. Kun bħal ommi l-lum il-ġurnata ommi tikpili biex nieħu over ġifieri x-xogħol tagħha għax qabel vera kont nieħu pjaċir nagħmlu, kont pjaċir li tgħid li isma' llum għandi klassi tal-modeling u ħatallema inti. Kont inħossni wow. Ommi temmen fija u actually ħansir bħal ommi, taf kif? Fast forwards, telaq l-bas kollu ġi anka kont organizzajt show waħdi, kienet ħallit norganizza show, ġib li sponsors waħdi mur meetings, ġifieri ħadd ħafna minn ommi, ħadd ħafna li nossal dejjem għax gibirt u indipendenti u għamilt ħafna. Fimt fi ħaddieħor fej tal-età tiegħi għamilt ħafna f'dawk l-affarijiet. Ma xorta tissegwi l-passi tagħha fis-sens xorta mara imprenditorjali taħdem ar-rasek. Mhux fil-linja tagħha. Mhux il-linja tagħha, imma tħossha dik, fimt? Li mhux il-linja tagħha. Tħossha ġi. Meta xi modeling tagħmel le permezz tal-Instagram hemm xi dal element. Le, ġili nagħmel xi campaigns l-ammulaw ma' xi klient ġifieri jgħidu li isma' ħanużawk bħala witch ta' di u ħatamel. Imma f'aspett ta' torganizza show jien ma rix nuħu over u ġifieri għadda sal-lum tgħidli. Ħanikpija dil-kumpanija. Fehmtina dejjem kont moħħni li jien ta' toħodha. Konna il-Fashion Awards dis-sena u kienet jiċċelebraw xi anniversarju
U xaħat tefalla kelma issa Valentina fideja. U ħassejta, dak tibqalet ma triċ. Għaxina isni dejjem kont nikber u kulħadd jgħidli tifla ta' su, tifla ta' su, tifla ta' su. U dik għax modeling mhux bis-saħħat omma, mhux bis-saħħat omma. Anka meta eżempju rid nimmodella jien u mbagħad għamilt fażi kont naqgħod tomboy, insejt il-modeling kollu, rid nimmodella u ma rridx tissapportjani, dak it-tip mort audition għax iffermat li karta mhux ġiet miegħi. So vera mbagħad isaqat qalba. Ma iriditek tidħol fil-modeling jew ma ridet? Mela, iridet nibqa' fil-linja tal-modeling. Kien irribellajta minn żmien u tajt kollox u sirt tomboy u x'etat ngħidu hawn? 14, 13, 14. Ta' 15, 16, bdejt qed nara l-boys, qed ngħid daw il-boys jekk inkun modella jien taf kif jiġrilek. U għattu hija u kien hemm dan il-programm Venere u għadd ħanidħol. ħanidħol. Ovvjament, ommi l-biża tagħha li hemm barra ħajkun hemm dik il-ħaġa ta' conflict of interest ġi ta' fin-nies kollha f'din ix-xena. Fimt, u ma tix ikun hemm dak il-ħafna paroli minn taħt. Jiena rrid xorta, iffermat l-karta, mort audition għaddejt. Ġifieri xorta tagħtek permess biex tagħmelha? Imma no feedback whatsoever, no ġifieri encouragement, nothing. Tagħmilha rasek di. Di fidejk waħdek għax trid int, you know? Sewa. X'kien Venere? Kien program tal-moda li inti taqbad in-nies jieħdu ritratti u they evaluate per esempio kif marru dal-affarijiet isu America's Next Top Model. Tajjeb. Sewa. Għandu x'jaqsam ma tilbaħ xejn kbir. Imma anyway. Kif mort tajjeb? Mort tajjeb ħafna, fetħit li ħafna bibin, spiċċajt ġejti nominata bosta drabi ġifieri kont li żar waħda li rbaħt l-awards tal-photo model għal 3 snin wara xulxin. Mbagħad ġifieri l-Termon Tony Contribution Awards, so vera lija. X'tawk? Contribution Awards. Għax inkun il-baħta wara ċertu, ħafna nfila. U qalu li, you deserve it. U għalija, it was like accomplished, il-mami tajta risposta. She was obviously proud of me, ma again, mhux bil-ħila tagħha, bil-ħila tiegħi. Mbagħad isni ddejjaqt kulħadd jgħid li tifla ta' suja x'tagħmel bħal-omma, bla bla bla. U ġest mor ta' drama mbagħad. Ir-relazzjonijiet li kellha ommi enuni nimmatura, enuni nkun iktar indipendenti, ma tantx kienet lucky fir-relazzjonijiet li kellha. Ġifieri kellha raġel illi seraq għall-flus u ħarab ma' mara. Missieri qabel dik telaq għax trid ikun DJ u ġest nisra tkun missier. Mbagħad kellha raġel ieħor fej they grew apart wara ċertu snin, dar raġel unfortunately kellu familja, mhux unfortunately, fortunately kellu familja kbira. U aħna were experiencing that beautiful big family. Nar taħat nintaqgħu mal-kuġini għand in-nanna minn ħatijaw, Easter, Christmas, there's always something happening. Summer barbecues, l-ladira fis-sajf. Affarijiet li from a childhood you'd want. Fimt? Fast forward wara x'eta kellek meta bdejt esperjenzuhom dawk? Ma dal-partner ġi kont fi żmien il-Griżma niftakara ċara, żgur żmien il-Griżma sa up to up to 16, 17, le iktar, naqra iktar. Anyway, kien isu father, kellek. He was one of the paternal point of reference. Eżatt, għax kien jiex, ma nġi għamilna ammont ta' żmien. He was part of my childhood, meta tkun naħseb parti mit childhood għalija l-persona tkun edha preżenti, tkun father figure. Għax tkun iktar hemm edha hemmhekk f'dawk il-momenti, id-dar ħin kollu ma toħroġ ħin kollu ma sabek, Anyway, x'ħawwattek. Le, naħseb jiena zvijajtek, konna nitkellem fuq Nate, bat saqsejtek jekulx father figure, bat saqsejtek ismandek father figure. Jien id-divjajt. Le, jiena bil-mistoqsijiet tiegħi. Imma fil-verità, da one fine day wara dawn id-9 snin li jiena anka kelli step brother kien kważi qotmana ġieli fil-weekend u hekk. Di qamet qalt li isma' dawk m'għadhomx tipo, dawk mhux ħankun qed narawhom iktar. Relazzjoni temmet, speċajna rġajna jiena, hija, ommi u tziju, għaxin dannu kien miet għalli għafirlu. Ma tziju ma tanċaħna close, nitkellem għalija, għax għazattix maġini, u għax ma jemminx, ma jemminx li jiena mil-tajjeb li z-zewġ bit-ċivil. So anyway. Għax ridek t-zewġ bil-Knisja. But anyway. Imma anyway, jiena għan fajje, omt u la kelli kuġini iktar. La kelli nothing to look forward to on a Sunday, I was completely, ġira kelli ġik il-familja. Li vera kont inħobb, I love a big family.
U that was not a great kif taqbattajt period of our life, spiċċajna rġajna ninkwita l-ommi għax meda waħda. Fimt tipo terġa' tara l-ommok single u hekk. Dik kienet tema rikorrenti f'ħajtek li tinkwita l-ommok? Iva. Dek tinkwita l-ommok? Iva. U ommi ma tħallinix ninkwita lija, x ma tgħidlix x'tkun għaddejja. Ommi waħda dik it-tipa persuna ma tħobbx titfa' il-problemi tagħha fuq ħadd ieħor. Anke jekk tweġġa' saqajja ma tgħidlekx u tibqa' miġuha ma tgħidlekx li għandha bżonn xi ħaġa. Li tinkwetani ħafna fija, għax if there is anything I want to do is repay her for everything she did, fimt? Għandek stima l-mami? Ta. I mean, min ma jkollux, fimt? Speċjalment ma naf li dil-persuna għamlet ħafna sagrifiċi għalina. Nista' tgħidli minti di mhux ma kienx tiġi f'ċertu avvenimenti tagħkom u hekk imma dil-mara qatt ma ħallitni nieqsa minn xejn. Jekk rid timmur inkanta ħadet ninkanta, la volja ma bqajtx imur. Kif timmur any dream I had or any dream my brother had, di għamlita possibbli. Ġifieri, she wasn't a pushy mom, she wasn't a strict mother li pereżempju valek ħadd toħroġ ejja d-dar fid-disa. Oħroġ jekk ħajġilek xi ħaġa, eżempju kienet tgħidli, fidejk għax intbqaj barra. Kienet tgħejjem. Jien nixtieq li nkun parent kif kienet ommi, imma na iktar preżenti. Ommi kienet li tellatni b'karattru indipendenti u responsabbli minn ċertu parenting skills li kienet tagħmel. Eżempju, jiena tlajt mhux daqshekk spoiled fuq l-affarijiet, għax pereżempju meta kien ikolli birthday u praċet u whatever. Ir-regali kollha li kont naqla ma kontx niftakhom kollha dakinhar. Kont nażel wieħed. Sewa. U mbagħad meta kien ikollha xi event jew xi ħaġa u tafla tħallna waħedna u aħna ġejjin dak il-qrid ta' ma titlax. Tixtrikom. Għażel wieħed minn hemm val. U bomba di brilliant għandi sa tgħid jien xalajn skużi minn ommi għax telqet event. Hello. Smart parenting. Very smart parenting. U għalhekk ngħid nixtieq nu affarijiet minna għax she's smart, but in a non-strict way. Ma konċ għattimmur l-iskola u najt, ja, ommi ma ħallitnix namelek. Kienem imma punt fajtek fej kienem ftit rezentiment għal fat li ommok ma kienieċ il-Parents Day u ma kienieċ Le, għampriċu li kont najjara. Għampriċu li għam dajeri, najjara, ma għalfejn ma ġejċ, saran nisfen jew whatever. Fimt? Għasab kull tifel jew tifla jħossa li kun jgħat jitla fuq il-palk ifittex l-ommu biex toħoldu ritrattu ommok mux hemm. Fimt? Imma I don't hate her for it. Fimt? I just wish that maybe she would have tried harder, but I know that she was doing the best she could. Fimt? That's really adult of you to say. Memmi ħagħuħra nista' ngħidilha, fimt? Però li kieku mamli ċek, jien mhux ħajkolli dik il-ħajra li nkun a better parent jiena tfal tiegħi jekk ikolli tfal. Fimt? Ġifieri that is something that for example I look forward to when I have kids. To be more present in these little things. Mela, tlaqna?